Kumpanija tal-avjazzjoni bl-isem ta' Challenger Cargo li għandha ċentru ta' operat f'pajjiżna se tkun qed tinvesti f'6 ajruplani ta' tip 777 Converted Freighter u se jiġu reġistrati f'pajjiżna. Dan l-investiment massiġġ ta' 350 miljun euro se jkun qed jikkumplimenta 3 ajruplani ta' tip 767 Freighter li diġà għandha fiħdana l-istess kumpanija. F'dawn l-aħħar snin Challenger Cargo li fost oħrajn tiffoka l-operat fuq il-ġar tal-merkanzija investit biex issa qed iġġor ma' 900,000 tunnellata fis-sena f'merkanzija. Dan billi anka mill-2018 lil hawn irrilokat l-uffiċċju ewlieni tagħha f'pajjiżna fejn tħaddem mal-140 persuna. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet bis-sem tal-Prim Ministru Robert Abela, il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonet, flimkien mal-Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta Kert Farrugia u d-Direttur Ġenerali tad-Direttorat tal-Avjazzjoni Ċivili Charles Patch. Dan il-proġett mistenni jiġġenera 1.5 biljun euro f'termini ta' negozju. F'kemmtejn tal-okkażjoni il-Prim Ministru Robert Abela rimarka kif pajjiżna hawn 920 ajruplani reġistrat. Fil-fatt spjega kif fl-aħħar 5 snin biss ir-reġistrazzjoni tal-inġenji tal-ajru irdupjaw. Dr. Abela ċenna l-Malta Vision 2050 kif sostna li din b'mod holistiku se timbotta l-qudiem is-setturi differenti f'pajjiżna lejn it-tranzazzjoni diġitali u ħadra. Dew b'investiment relattivament żgħir u splodew illum il-ġurnata kemm fin-numru ta' ħaddiema li jimpjegaw f'pajjiżna, kemm fin-numru ta' ajruplani illi jirreġistraw ġewwa pajjiżna u qed iħarsu lejn espansjoni addizzjonali. Is-sabiħ tal-laqgħa li kellna dalgħodu kien illi tħaddidna dwar espansjoni addizzjonali kemm fil-ħaddiema, kemm fl-ajruplani, vera huwa grupp illi jissimbolizza il-viżjoni li l-Gvern għandu għall-futur ta' dan il-pajjiż. Il-Ministru Bonet tenna kif dan il-proġett jixed id-direzzjoni tal-Gvern fis-settur tal-avjazzjoni. Investiment mill-kumpanija Challenge Group li sena wara oħra kompli tikber fl-operat tagħha u toffri l-aqwa opportunitajiet ta' impjiegi. Sa dan it-tant dwar dan il-proġett wan jusu kolħa reazzjoni tal-General Manager tal-kumpanija. Xtrajnijom bħala ajruplan tal-passiġġier, għamlhom il-conversion biex ikunu jistgħu tajru l-merkanzija. Kull ajruplan ovvjament ħajġġenera ħafna iktar xogħol kemm għalina bħala volum ta' kargo li ħammexxu ma kif ukoll bħala workforce li għandna bżonna Malta biex noperaw. Apparti l-pirates ukoll għandna ħafna back office jobs li ħajġu kreati għaw Malta biex jissapportjaw l-attività tagħna.